tagħhom. Ħanibda nilqa l-ewwel mis-sida li għandi l-lum u fil-fatt minn TVM Sports daw kollha li tħobbu l-isports żgur ta' fuq u qed nirreferi sinjuri għal Mark Attard. Kif aħna? Biex pakrek di? Il-World Cup, le? Poġġi. Dak huwa Mark li żgur msegwu fuq TVM, TVM2, TVM Sports. Illi l-vuti tiegħek. Ċe posta per me l-lumisu. X'inhu? Ċe posta per me l-lumisu. Eżatt, imma hawnhekk m'għandix l-envelop għandha l-perspex. Dik il-differenza. Mhux bustax tiftaħ. Dik il-differenza. Kif inti? Mhux ħażin, grazzi. Inti alright? Jiena nixtieq nkun naf, għaliex naf jiena nkun alright vera hawnhekk. U noħu gonz li dejjem ngħidha, u forsi ngħidu ta' dejjem jgħidu ma' veri niltaqa' ma' nies illi mnalla jkun sibtek jiena għax noħroġ naqra taf kif niltaqa' ma' nies. Allura jgħinni iktar. Jiena nixtieq nkun naf. Naf li l-isports huwa xi ħaġa li huwa fundamentali tibrilla fih. Kif ġiddi innamur tal-isports? Sa tant għandek. Kif inti? Grazzi, ma rajġu. Taf l-ħobb il-kafe. Mela, aħna nagħmlu naqra find out. Cheers. Tajjeb ħafna. Cheers. Biex waqt li tispjegalek u xejn naqra. Kollox importanti. Ħin il-kafe bħalissa, le? Grazzi. Grazzi lilek. Grazzi. Mela. L-isports. L-isports naħseb twelet fija, jenu. Minn dok kont żgħir kont dejjem fissat fuq il-futbol. L-iktar sport li fil-verità nħobb, però kien hemm sport ieħor li kien isu namra tiegħi wkoll, tipo l-biljard, l-snooker, nħobb ħafna. Kont insegwi għam il-ftejb meta kont insegwi kont insegwi l-water polo, però mhux ma kontx nara jsu l-sport ideali għalija. Inħabba l-fatt li forsi x'ma nifhimx fil-logħba daqshekk jien, però fih ħafna fouls. Però l-futbol ovvjament referih inkollu jsaffar, però l-futbol huwa xi ħaġa li u b'saħħitha ħafna mhux biss għall-isport, naħseb għall-ekonomija tad-dinja. Biss fl-Italja, statistika li naf jien, il-futbol huwa s-sitt l-ikbar ekonomija li hemm. F'Malta naħseb mhux binqas. U naħseb ikolli ngħid bħala ma nafx jiena inħobb insegwi, minix ħa ngħid forsi sportivi ma minix xi wieħed li insegwi l-isports u nkun naf ħafna affarijiet għaliex mod partikolari anke meta jidħol kampjonat u hekk. Dak huwa jien, dak huwa t-timijiet tiegħi imma Dak li tratta għandik ħafna, hekk dak żmien meta naħseb kien l-isbaħ żmien ta' ħajti. Kont naħdem l-MFA, issa spiċċajt erba' snin ilu. Però dak jekk min issir żball dak huwa ritratt, imma kelli ftit kilos iktar minnhom fil-verità. Ma nafx minn fejn lajt fuq dak ir-ritratt, però dak huwa ritratt meta f'Malta sar it-turnament tal-UEFA tal-futsal. Dak huwa futsal proprju hemmhekk għax jekk tara wara hemm hemm f'ġim jintlab, mhux barra. Provajtna minn naqa' riċerka jiena x'inha kif għatlek jien ma nifhimx. Imma nofiċi li nsegwi l-isports u fil-verità. Għala ma tgħidġi World Cup u hekk nuħu gost il-verità. Ġifieri dik naħseb ħafna minni sanke ma jfhimx l-isport titħol. World Cup fil-verità twaqqaf id-dinja u hija ekonomija l-kull pajjiż li tmur. Għalhekk ikun hemm ħafna intriċċi minħajja jerbaħ il-bid tal-World Cup għax ittella l-ekonomija tal-pajjiż. Aktar minn 500% kważi kważi. Mamma mia, fil-fatt eħe, kulħadd ikun jagħtim. Għandek oħtok illi hija professjonali fil-verità fil-qasam? Għandi oħti eħe, kienet sportiva, oħti kulħadd jaf, oħti Olimpian, oħti parteċipat f'isem Malta fl-Olimpjadi, għamlet ta' xahar snin ċampjon ta' Malta mhux aktar tal-atletika, 100 meters 200 meters. F'sena waħda kellha records fenomenali kbar. Naħseb l-iktar atleta minn ix-ċert fuqha li repet midali fil-lok tal-pajjiż iżgħar f'edizzjoni waħda minn sier żball erba. 60 meters, 100 meters, għamlet good 10 years. Dispjaċini ħafna għalija però, għax kellha injury, kellha tieqa' forsi f'karriera li se tattawlet aktar. Issa llum irtirat, però għadha fl-isport ovvjament, sport Malta, Kumitat Olimpiku Malti. Teacher tal-sport. U missirek kien persuna wkoll illi. Missirek kien infissat fuq ħafna sport, l-iktar fuq il-Milan, tim taljan, però missirek meta kien sajr kien sporti fuq koll, le? Ftit jaf il-missirek minn, l-għamlet missirek minn raħal ġdid, mux pali, ħana trabbejna aktar naħat għal-ħamrun. Missirek kien ċampjon ta' kizmin ta' ċomba jidu, l-għattaj bil-soccer. Ok. Femt jena ftit f'niftakru jelaba, meta kon sajr kont narax. Però ġifieri l-crowds tan-nies li kienu jinġabru wara ħdak iż-żmien biex jarawh jilab table soccer kienu għadin niftakarhom sal-lum tipo
ċertu ma nafx jekk inti xkonxu ta' kif tkun it-table soccer bil-virek. Le, ġilli lab table soccer. Ovvjament, ma meta tela fuq livelli għolij. Le, le, skull. Tibda tgħid kif jista' jkun mill-plejers jgħal u tajjeb biex ma jiskwerjawx. Kollox bit-tatt. U f'distanza literalment qasira jiena xiru jispinja l-ballun. ċaġa, ċaġa li. L-lum missirek madux maħna, mit fl-2019 u naf li ħassejta u koll, fil-fat kontet tajdli, meta l-tqajna li għaddek sal-lum ma tara xloba tal-mira, mux? Iva, ekku, għax niftakar għafna fija u kultant naqazin, għal-loba tal-mira nid-dar, ma narajiex, għax nħares lejn kultant il-sufan, u l-potruna fej kien ikun, għatem il-xugaman tal-milan, u dik li ma naraħxem, tini ġewa wisq. Dik il-ħajja. Ekku, tispeċini. Dispeċini ħafna dik li sal-lum kultant nitwali b'dar u ma narax. Għadni sal-lum kultant qasin nizzila, għanajdu l-verita. Int, sa' tleċur wara li miet. Għagġrat ħafta u safta, fil-sens ma kienieċ ħagġa li kontu t-sennew. Wara li miet, għadni xom mirħati u d-dar. Dik nismaħħa jedu, għa? Għemmon, si. Ekku, nsalmu għal-memorja ta' missierek u skur il-li. Ġiċċa ħagġa fuq nalli il-mart, ovvjament, memx kontrol fuq, ta' għamil dak li tista. Ja parti mill-ħajja. L-ar meta tkun, il-xokk ikun kbir meta ma tkunx qed tistennija. Ekku. Però, ovvjament, iġrat f'temp ta' xhur u ġimgħat, jiġifieri mhux ġast ċumpu telefonata, jiġifieri ħadet ftit żmien. Però nisu mista ngħidlek stennejni għata, xi ħaġa jisni fl-arja meta rajtu wik ħafna, jisni għaddat jasar il-moment fġu qalbija, ma kont ngħidu l-ħadd xi rid nagħti l-kuraġġ l-ommi u l-ħuti u komplement tal-familja. Però kienet daqqa kbira f'ħajt illum nifhem il-min jitlef il-familjari tiegħu l-iktar nisa żies. Il-pedament tal-familja u kollu fil-verità. Semmejt il-martu bil-permess tiegħek, xtaqt li anke waslu kuraġġ ukoll meta jagħna bħalissa li inta dejt minn esperjenza minn sitwazzjoni minħabba ċertu stress żejjed hu. Kont informata jaf ħafna wkoll biex ngħidlek proset le. Jien għaddejt minn dik jgħidu l-Albert Spalsi. Ilu ta' dan xi tliet snin issa. Però l-Albert Spalsi hija marda li taqbad minħabba stress u l-ansjetà. Għax imbagħad kont qrajt fuq qatt biskont naf x'inhi. Barra prattikament darba fost l-oħrajn. Bdejt inħoss widnejja jiġawni, x'ellugija niftakar. Jiena normali, forsi qatt ħażin filgħodu, forsi naf xi ħaġa normali. Però fil-verità bqajt sejrek ġurnata sieħa, ndiċ imbum diċa diżgur ċert ċumbum filgħodu erġajt qomt wara r-raqda tal-lejl. Ftaħt ħalqi u ħalqi ma stajx nagħmlu hekk. Hawnhekk nof switchi mejjed. Unkwetajt u ovvjament. Tobba, sptarijiet, ma nafx ma nqalax. U mbagħad skoprejt li għawdet tibta mar jdejdu l-Abel Spalsi li hawn mbagħad skoprejt li hija komuni ħafna jien ma kontx naf biha u qatt ma smajt biha. Li taqbad il-min jinkwieta minn kollu ansjetà min ikollu tewdin. U jkunu dawk in-nies l-aktar jibqgħu jiftakru mhux kapaċi ħallu l-problema wara għal dak il-ħin. Xi ħaġa llum tal-limtu naġixxi kompletament għal ċertu problemi li jiġu fil-ħajja. Mbagħad niftakar kont tgħid l-isptar tawni l-pillu li tibda b'dożi mbagħad tibda tnaqqas fl-istess ħin tagħmel il-messaġġ u terapija kelli ħbib tiegħi personali li kienu. Kem ta' prezzom iktar dak iż-żmien? Li ċempluni. U kollha tawni l-għajnuna tagħhom jiġifieri. Dom biex ix minnha mal? Tliet xhur kważi. Tliet xhur. Tliet xhur. Li żgur li mbagħad jibdew jagħmlulek il-messaġġi. U mbagħad wara xi xahrejn u ftit. Hawnhekk mejt, jiġifieri kienet sitwazzjoni antipatika ħafna rrid ngħidlek, għax dit-tazza ma kontx tajt naqbada jien u nixrob normali kif qed nagħmel. Għax peress li jkollok hawnhekk nof switchek illi m'għandek saħħa. Xuftejk ma jżommux it-tazza, allura eżempju tkun tixrob qudiem in-nies, jibda jaqal ilma minnhaw jew xi tkun qed tixrob, tieħu ma tikolx. U inti tkun konxju taf x'inhu jiġri. Ma tikolx. Għax din naħa m'għandek saħħa ta' xejn fuq naħa minnhom jew fejn tik tista' tkun din naħa. Qed inkellmek hekk, jiġifieri, mistaqa ma tinkellmek warajt ma tintunax. Ma kif niftaħ ħalqi kont niġi situazzjoni qudiem in-nies tal-mistija jkolli ngħaddi ħalqi.
Yeah, ma mhix. All right, affarijiet jista' jiġu kulħadd, ma. Ma ridtix inti jew tagħmel apposta xi ħaġa. X'mesta għandek għalmin għax inti jgħid li issa l-affarijiet ejja ngħidu bis-saħħa tagħek għax dejjem titgħallem fil-ħajja jien dejjem nitgħallem ukoll minn kull sitwazzjoni li nisma' fil-verità u ngħaddi minnha. Li tuħul ħajja aktar bilanċjata u ma tinkwitax daqshekk. Dak kien żbaltija li kont nagħmel, illum m'għadni kien. X'mesta għandek għalmin forsi għandu din il-kundizzjoni jew inkella għalmin għandu ċertu ansjetà żejda li tista' twassal ukoll fil-verità. Il-messaġġ tiegħi lejn dawn in-nies huwa li sbaħ mill-ħajja u mis-saħħa m'hawnx. Ġifieri immaterjaw ħafna affarijiet importanti fil-ħajja, però m'hawnx xejn jisbaħ minn dak. M'hawnx xejn aħjar mis-saħħa u mill-ħajja. Għal daqstant, jekk tiġi f'xi diffikultà mhux biss il-bel spall se tista' tkun tip ta' mard oħra u kellha xi problema oħra. Tiddejqux titkellmu. Tiddejqux titkellmu għax hawn nies ma fiha xejn li mbilli inti titlob lajnuna u ħafna nies jistgħu jagħmluha fil-verità ħabba l-proudness ma jagħmlu nix ħafna nies. Jien ma nistax ngħid, jiena tlab ta' lajnuna x'kelli bżonna. Jiena mhux se noqgħod imbagħti konsegwenzi ħabba l-proudness tiegħi. Jiena meta kelli bżonn lajnuna u mhux bdi biss fil-affarijiet ċikli tal-ħajja tlabtu. Jien ma nistax ngħidha. Sewwa, allura meta nara ċertu nies li qed jinkwetaw iż-żejjed fuq sitwazzjonijiet li fil-verità se jissolvew, jew kellha jridu ftit żmien biex jissolvew, jiena mbagħad imur fl-estrem. Jien taf x'ngħid, jien ngħid ħajja waħda għandna. Aħna fil-verità. Jien m'għandix xi fanatiku ta' xjenza, però jien noqgħod naħseb. Jiena ngħid li d-dinja għandha biljuni ta' snin, u meta toqgħod taħseb daqsxejn għalkemm iż-żmien qegħdin hawnhekk aħna b'farka biss. Il-bqija ngħaddu kollox. Għax fejn is-snin li jgħix persuna jekk tieħu kemm għandha żmien id-dinja u kemm skonċent istifad lilha, aħna biss farka. Aħna farka. Billi tgħix mit-sena. X'inhu huma mit-sena? Tiġà għandna kemm ilha teżisti d-dinja fil-verità. Ħara xi fadal. Mark, ma nafx kif għadda l-ħin jiena fl-aħħar mill-aħħar nixtieq ngħidlek grazzi tal-messaġġ pożittiv li għaddejt illum għax indejjem ngħid illi bin-nies li jkolli faċċata tiegħi wara dil-perspex li mqarek ngħidu persuna waħda diġà biżejjed u naħseb li inti llum kont ta' sostennu kont ta' għajnuna għal ħafna min-nies li qed jagħmluna bħalissa. Jien ixi nirringrazzjak tal-li ġejt l-ewwel net, tal-isports u l-aħbarijiet kollha li twasslulna għaliex inti u l-kamra kollha. Jiena nirringrazzja lilek, fil-verità jiena kont intervista bħal daw waqafna, ġili ċemplu li nies u ngħidhom toħdu xalikom ma niġix, però konvinċejtuni ġosmiku inti u li ma nagħmel intervistekka ġar snin jgħu naċċetta intervistek fil-verità. Ta' preta, ġili vera u l-ġurnalisti dina nisma ħafna. Allora ħobb jiena s-sajt tiegħek, inti trid tiġi mbagħad nagħmel lilek jien xi darba bil-kont. Bil-qalb kollha, qalb kollha. Ma nistaqsi kollox. Li trid, li trid. Tajjeb nagħmluha mela. Okej. Sinjuri, grazzi l-Marka tagħt li kien magħna. Jiena għandu wkoll xi rigali, grazzi l Dylan's House of Candy, għandna wkoll il-Goodie Bag, grazzi wkoll Nescafé Dolce Gusto, 7 Days, għandu wkoll prodotti ta' żbuħija grazzi l MyEssentials.mt, grazzi wkoll ta' Xmun Caterers li jagħti l-ikel lil kulħadd, grazzi ħafna wkoll lil Romano Kassar Floris, Aqua Sant'Anna u kif ukoll ħantuk trattament biex tmur tirilassa grazzi l-Ocean Beauty Spa and Academy. Ħankum magħkom dal-waqt għandna il-Moda Challenge ħanilta'qgħu ma' aktar minn snin dal-waqt, għandna ħafna kurzitajiet, għandna l-memel l-lum u tinsewx ukoll illi il-Eurovision Quiz illum ma ħadd ħlief ira l-osko. Dan kollu dal-waqt f'qawmana.